Ġrajiet li ħadu l-komunità ta' Rendi lura fi snin sa minn żmien il-preistorja għal preżent fl-era digitali. Kienet ġimgħa ta' attivitajiet li fakru ġrajiet importanti li għadda minnhom dan ir-raħal, fosthom reenactment ta' tieġ tradizzjonali Malti li ra lil numru kbir ta' familji mill-Rendi li jipparteċipaw bil-bies li baqgħu jożu sa minn żmien nannithom. Il-ġimgħa ta' attivitajiet kulturali laħqet il-qofol tagħha b'kantata fil-Knisja Parrokjali fejn ittellat serata kommemorattiva bit-tema Irjaħ fil-qolla li fakret ġrajiet ir-raħal b'lirika u mużika sagra. Mal-komunità u l-Kunsill Lokali tal-Rendi ingħaqdet ukoll delegazzjoni mill-Komune di Ficcole illi kienu rappreżentati permezz tas-Sindku u anke kunsilliera. Bħalissa l-Kunsill Lokali tal-Rendi qed jesplora l-possibilità illi jingħaqad f'ġemellaġġ mar-raħal ta' Ficcole fin-naħa ta' fuq tal-Italja.